Meta ġi Ġesu fl-inħawi ta' Qajsarija ta' Filippu, staqsa lid-dixxipli tiegħu xtejt in-nies dwaru. Eżbib dixxipli tiegħi kif qegħdin hemm dawrin miegħi. Ejduli min jgħidu li jien, ejduli min jgħidu li jien. Posti xjuħin smajt min jgħid, der konvint u jafx qed jgħid. Għalint ġwanni l-ammit, reġa' għammin bejn li l-wid. Kien hemm min jirrepeti li int wieħed mill-profeti, min qal li int Elija jew inkella Ġeremija. U intom min tgħidu li jien, inti Kristu li beda l-alħaj. Imbira kien xmum bin ġona, għax mux il-laħam u d-dem marfek dan, imma msiri li ju fismewit. U najlek Pietru inti blata, u ek jien qed nibni l-knisja tiegħi, u l-bibin tal-infern ma jelbuwit.